Ejż, biħtijaj, kif intom, merħba, jiena Miss Julie u għawek nitalmu neħdu gos fl-imkien, ġvera tfal l-lum tfal għanduk tifera sabiħa likom. Li huwa dan iktib bil-Malti kustus ħafna ħafna ta' Zazi iż-żrinġ, kollox bizz. U ġvera tfal, u adattat għal Malti minn Natalie Portelli kif ukoll huwa publikat minn Wise Owl Publications. Tfal qegħdin taqraw id-dar jew qed noqgħod naqralkom jiena biss. Nispera qegħdin tixtru l-kodba u taqraw ukoll. Apparti minn hekk tfal infakkarkom qabel ma nibdew biex intom tagħmlu subscribe kif ukoll tafsu l-qampina biex kull darba li jiena ntella video ġdid intom tkunu notifikati. Okej tfal, tlaqna nibdew dan il-ktieb ara ġej. Zazi iż-żrinġ ta' Natalie Portelli. Hilda l-ħuta kienet qed iddur u tilab fadira. Ħanati daqqa b'dembi lil wieħed minn daw il-blalen. Ara taraw, u jisom blalen hawnhekk. Qalet Hilda l-ħuta. X'sorpriża! Ma kienx ballu, kienet bajda. Min ġo qalb bajda ħarġet ras, imbagħad demb. Qatt ma rajt bħalek? Inti ħuta? Staqsiet Hilda. Ara, taħsbu li ħuta dik tfal. Jien Zazi li mqareb, irqiq u twil u num naġġel. Imħatra li jinnaġġel aktar u nikol iżjed ħaxix minnek, qalet il-ħuta. Hilda l-ħuta tilfet żewġ imħatri. Rebħila ġifieri, Zazi l-mażreb beda jiġri daqs id-daw li jiġri ħafna. Flash! F'kemm trott salib, kiel kull ma ġie qudiemu, ġifieri beda jikol ħafna. Wara ftit ġimgħat mimlija tliela u logħob, Zazi beda jinbidel kuljum. Ara tfal, taraw jinbidel. Dembu beda jiqsar. Ġismu beda jsir iktar tont u f'daqqa waħda kibrulu żewġ saqajn. Ara, imbagħad tnejn oħra. Qed taraw x'ġralu? Zazi ma baqax mażreb, ġifieri hekk ara. Hekk mażreb. Issa x'sar tfal? Bravi, sar berba saqajn, bajnejn imqabsin, bil-sien twilu jwaħħal. Tawwal saqajh qabes u ġie fuq ġebla. Dubbina nqabdet fil-sin u twilu l-waħħal. Taraw? U jikola. Għattu li x'sar? Eżatt żrinġ tfal. Kemmi tajba? Zazi qabes fuq il-ħaxix u beda jaqbad 1, 2, 3, 10 f'inqas minn minuta, ġifieri ħafna ta'. Erba' żrinġ kejken. Qallu xi ħadd li qabes ma' ġenbu kien eżatt bħal Zazi. Ejja naraw min jikol l-aktar insetti minn din l-għalqa. Ħajerġa' jagħmel kompetizzjoni Zazi, ma darba ma żrinġ bħalu ġvera tfal. Aħna żrinġijiet nafu naqbżu inkantaw. Kieku ma nkunux aħna l-għalqa mimlija nemus u dubbien. Vera, għax huma jeħilsu minn nemus u mid-dubbien. Flaxija Zazi iltaqa' ma' aktar żrinġijiet. Bdew ikantaw. Għamlu kunċert mill-isbaħ għad-dawl tal-qamar. Jew mhux hekk jagħmel iż-żrinġ. Ma nafx. Jien bl-Ingliż nafa. Kif jagħmel iż-żrinġ? Ħajduli kif jagħmel. Vera hekk jagħmel. Kemm intom bravi. Zazi iż-żrinġ kien kuntent bil-ħajja l-ġdida. Fl-istess ħin kien imdejjaq l-infiret minn Hilda l-ħuta. Araħ tfal naqra mdejjaq għax Hilda kienet l-ewwel ħabiba tiegħu ġvera.
L-għada filgħodu Zazi baqa' mistaġeb kif ra żrinġ jaqbes mill-għadira u wara ftit jerġa' jitlaq f'wiċċ l-ilma. Nista' nagħmel hekk ukoll, staqsa Zazi żrinġ. Nista' naqbes fl-art u nagħum fuq l-ilma kemm jiena xxurtjat, nista' nibqa' nilgħab ukoll ma' Hilda l-ħuta. Jiġifieri kien kontent. Kemm sabiħa din l-istorja, tmiem. Din l-istorja tfakkarni ħafna f'meta kont żgħira tfal. Konna nara ħafna żrinġijiet, kienu jeżistu ħafna żrinġijiet u kienet tajjeb ħafna wkoll li ma naqbdux iż-żrinġijiet, allura tfal, please, jekk taraw xi mażreb, l-Ingliż jgħidu tadpole, jew xi żrinġ taqbduh, ħalluh ħieles, okay? Għax dak ikun rid jikber u jsir bħal Zazi, okay? U joħseb li ma jkollniex nemus u dubbien ma' kull imkien. Ħadtu pjaċir b'din l-istorja tfal, jien ħadd pjaċir ħafna naralkom. Jekk ħadtu pjaċir tfal nixtieqkom tagħmlu li like għalli jiena nkun naf li qegħdin tieħdu pjaċir. U hekk narakom darb'oħra. Il-Malti u l-ktieb tal-lum huwa Zazi iż-żrinġ. Huwa maqlub għal-Malti minn Natalie Portman. Il-Malti minn Natalie Portman.